pajizna kien se jirreġistra surplus anke mingħajr il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna spjega dan meta kienet jindirizza l-laqgħa konġunta tal-MUSEC u l-MCSD. Qal li minn indikazzjonijiet ekonomiċi preliminari jirriżulta li bl-andament ekonomiku pajjiżna xorta kien se jirreġistra surplus anke mingħajr il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Waqt il laqgħa l-Ministru Edward Cicluna preżenta lill-imsieħba soċjali l-Programm Nazzjonali ta' Riforma għas-sena 2018. Hawn ġi spjegat kif itbassira għal din is-sena huwa li se jkollna tkabbir ekonomiku ta' 6%. Intant il-Ministru Edward Cicluna ħabbar li l-Gvern se jkun qed iħabbar strateġija li permezz tagħha se tiżdied il-kooperazzjoni bejn l-awtoritajiet f'dak li għandu x'jaqsam ħasil ta' flus. Fosthom se jitwaqqaf kumitat li ser ikun qed jara aktar koordinazzjoni bejn l-entitajiet fosthom il-Pulizija, l-FIU u l-MFSA. Il-laqgħa kienet indirizzata mill-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helena Dalli li tkellem dwar l-importanza tal-laqgħa mal-imsieħba soċjali sabiex jiġi spjegat lilhom dan il-Programm Nazzjonali ta' Riforma għas-sena 2018 u ssir konsultazzjoni. Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aaron Farrugia tkellem dwar is-suċċess ekonomiku preżenti. Saħaq li dan jitlob l-MCSD mhux biss jirreaġixxi għall-ħidma iżda jiddiskuti u jipproponi għal fejn se nimxu fil-futur. Dan għax huwa l-aqwa forum fejn iddibattu l-miri, l-andament u l-isfidi li għandu pajjiżna.